Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu s-Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. L-għawda dalodu fil-Vanġelu ħan niltaqgħu ma' Missier li jmur għand Ġesu u jitolbu biex iħen għat-tifla tiegħu li kienet għadha kif mietet. Ħan niltaqgħu wkoll ma' mara li kien ilha tnixxi bil-tnixxija tad-demm u din tmur tmiss it-tarf tal-libsa ta' Ġesu u jagħtiha l-grazzja illi tfieq. L-aħwa ejjew nitolbu l-grazzja mingħand il-Mulej Ġesu sabiex jiena u inti fil-ħajja tagħna iżid fina l-fidi. Ekku jalla din il-kelma li ħan nisimgħu din l-Ewkaristija tkompli tgħinna biex aħna jkollna fiduċja sħiħa fil-Mulej Ġesu. Ejjew nitolbu maħfra lill-Alla n-nuqqasijiet tagħna b'mod speċjali għad-drabi kollha fejn jiena u inti ma afdajniex lill-Alla fil-ħajja tagħna. Iben Alla li twelit minn xebba u sirt ħuna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iben il-bniedem li taf u tagħder in-natura dgħajfa tagħna l-bnedmin Kristu ħniena. Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li salva lil-ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Matul din il-qudiesa jew nitolbu għal ħutna il-morda. Nitolbu. U Alla inti rid li jibnek il-waħdini jitabba bil-mart tagħna biex turina x'qawwa kbira għandhom quddiemek il-mart u s-sabar tal-bniedem. Fit-tjieba tiegħek isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek għal ħutna il-morda biex daw kollha li qegħdin isofru ġieħ jew tbatija jew nuqqas ta' saħħa jiftakru li inti għażilthom ma' dawk li sejjaħtilhom ħienja u jħossu li huma maquda ma' Kristu fis-sofferenzi tiegħu għas-salvazzjoni tad-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu s-Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob ħareġ minn Bersaba u telaq lejn Ħaran u wasal f'post sagru u waqaf biex jgħaddi l-lejl għax ix-xemx kienet niżlet u waħda mill-ħaġar li kien hemm u għamilha mħadda l rasu u raqad f'dak il-post sagru. U ħolom u ras Ellun wieqa fl-art bil-quċċata tiegħu fis-sema u beda jara l-anġli tilin u niżlin miegħu. U lemaħ il-mulej wieqa' f'dejh u dan qallu: Jiena l-mulej Alla ta' Abraham missierek u Alla ta' Iżak. L-art li inti riqed fuqha lilek nagħtiha u lil nislek u jkun nislek bħat trab tal-art. U int qatt tinfirex lejn il-punent u lejn il-vant, lejn it-tramuntana u lejn in-nofsinhar. U jitbirku bik u bin-nisel tiegħek it-tribujiet kollha tal-art. Arani jiena nkun miegħek u nħarsek kull fejn tmur u nerġa' nġibek f'din l-art għax jien ma nitilqekx qabel ma ntemm kull ma għedtlek. Imbagħad stembaħ Ġakob mir-raqda tiegħu u qal: Tassew hawn Alla f'dan il-post u jien ma ntbaħħx. U beża u qal: Kemm hu tal-biża' dan il-post sagru
Dan mhux ħlief dar Alla u dan bib smewiet. U Ġakob qam kmieni filgħodu u ħal ħaġra li kienet qiegħda taħt rasu u waqqafha bħala plier u sawwa biż-żejt fuq rasa. U semma dak il-post Betel, dar Alla, waqt li qabel il-belt kien jisimha Luz. U Ġakob għamel wiegħda u qal: jekk Alla jkun miegħi u jħarisni fit-triq li naqbad u jipprovdili ħobs x'niekol u lbiss x'nilbes u nerġa' lura bis-sliema lejn dar missieri, Alla tiegħi jkun il-mulej. U din il-ħaġra li jiena waqqaft bħala plier tkun dar Alla u minn kull ma tagħtini nagħtik lexur. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Alla tiegħi jien fik nittama flimkien, Alla tiegħi jien fik nittama. Int li tgħix għall-kien tal-għoli li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Għid lill-mulej, kien tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi fik jien nittama. Alla tiegħi jien fik nittama. Għax hu jħelsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt. Bir-rix tiegħu jagħtik u daħġwen ħajħ tistken għax tarka u kurazza il-fedeltà tiegħu. Alla tiegħi jien fik nittama. La tħabbeb miegħi jien neħilsu, lara f'ismi jien inħarsu u jsejjaħli u jien inwieġbu miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu. Alla tiegħi jien fik nittama. Is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu eret il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resaq lejn Ġesu wieħed mill-kapijiet, inxteħed f'riġleħ u qallu: Binti ississa għadha kemm mietet. Imma inti hija tidejk fuqha u hija tgħix. Ġesu qam u mar warah flimkien mad-dixxipli tiegħu. Mela waħda mara li kienet ilha 12 sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm resqet leħ minn wara u messitlu it-tarf tal-libsa. Għax bejna u bejn ruħha qalet: imqar jekk immiss il-libsa tiegħu, infieq. Ġesu dar lemaħħa u qalilha: għamel il-qalb binti, il-fidi tiegħek fejqitek. U minn dak il-ħin stess il-mara fieqet. Meta daħal għand il-kap, Ġesu radda daqqaqa tal-flawt u folla nies jagħmlu storbju sħiħ u qalilhom: warbu, għax it-tifla mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih. Iżda hu keċċa n-nies il-barra daħal, qabatit it-tifla u din qamet. U din l-aħbar xterdet ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jina u inti lil minna fdaw fil-ħajja tagħna. Hekk quddiem din il-kelma li qed tagħtina llum il-Knisja, hekk l-ewwel mistoqsija li tpoġġi fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minnha hija: jiena lil minna fda fil-ħajja tiegħi. Forsi xi kultant minħabba l-esperjenzi sbieħ jew inqas sbieħ li jiena u inti ngħaddu minnhom, xi kultant nibżgħu nafdaw u l-fiduċja tagħna nibżgħu ngħadduha lill-oħrajn. Hekk imma quddiem dan il-missier li jmur għand Ġesu u jgħidlu: isma' binti għadha kif mietet, ejja fid-dar tiegħi. U quddiem din il-mara li kienet ilha 12 sena tnixxi bit-tnixxija tad-demm ukoll tmur għand Ġesu u tpoġġi l-fiduċja tagħha fih billi mhux biss tkellmu imma tmiss il-tarf tal-libsa tiegħu. Araw x'fiduċja kellhom dan il-missier u din il-mara fil-persuna ta' Ġesu. L-aħwa qabel kollox jiena u inti ejjew nitolbu l-grazzja lil Ġesu sabiex isaħħaħ fina l-fidi.
li jiena u inti quddiem l-esperjenzi li ngħaddu minnhom b'mod speċjali l-esperjenzi jibsa tal-ħajja tagħna immorru għand il-Mulej Ġesu. U nħallu li l-Mulej Ġesu meta immorru għandu jgħinna biex jiena u inti nkunu kapaċi nafdaw ukoll il-ħutna l-bnedmin, lil dawk li kapaċi jgħinuna, lil dawk li kapaċi jagħtuna is-sapport, mod speċjali il-Knisja li hija l-om ta' kull wieħed u waħda minna li kull darba li mmorru għandha aħna ħansibu il-kelma ta' Ġesu, ħansibu s-sagramenti ta' Ġesu l-aktar il-qrar u l-Ewkaristija, imma ħansibu lil xulxin aħna bħala komunità, bħala familja li qegħdin nakkumpanjaw lil xulxin biex ma naqtaw qalbna qatt nimxu wara il-Mulej Ġesu. U dan kollu x'jitlob minna. Jalla bħal dan il-missier illi kienet għadha kif mititlu bintu, jalla bħal din il-mara aħna wkoll ninkomplu nilbsu l-libsa tal-umiltà. Illi meta jiena nkun biżżejjed li naraf li f'ħajti għandi bżonn ta' Alla, San George Preka, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. U din l-istess umiltà tiftaħni mhux biss għal bżonn ta' Alla fil-ħajja tiegħi, imma għal bżonn ta' xulxin. Għaliex meta nkunu qed impoġġu l-fiduċja tagħna f'xulxin, meta nkomplu ngħinu lil xulxin nikbru u nimxu wara Ġesu, nkunu qegħdin nibnu din il-familja ta' Alla. U dan Ġesu li jixtieq jagħtina l-ħajja. Ejjew f'ħajjitna ma nażlu qatt il-mewt, ma nażlu qatt is-solitudni, ma nażlu qatt li nitwarbu minn Alla u minn l-oħrajn, imma nkomplu nażlu lil Ġesu illi b'qalb umli u b'qalb ħelwa ħajjejna biex inkunu ħaġa waħda miegħu u bejnietna. Missier Qaddis mimlijin fiduċja aħna li aħna wliedek f'din il-għodwa nersqu lejk u nresqu dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett tal-Knisja. Atina l-grazzja sabiex kull wieħed u waħda minna ikonna fiduċja għamja fik. Illi lesti li nħalluk tieħu ħsiebna, lesti li nħalluk tagħtina l-ħajja biex f'kull ġurnata ta' ħajjitna inkomplu nagħmlu dak li inti tixtieq minna, nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Missier Qaddis nitolbuk għall-familji tagħna. Nitolbuk għall-familji li għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Għamel li fih dan il-familji tagħna tkompli tikber il-fiduċja li ġejja minnek illi inti tkompli tagħtina l-vera mħabba li aħna nkunu kapaċi fil-familji tagħna li nataw għal xulxin. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Missier Qaddis quddiem din il-kelma li qiegħda tagħtina llum il-Knisja nkomplu nitolbuk għal ħutna l-morda. Nitolbuk sabiex ikollhom persuni li jgħinuhom fil-mart tagħhom, li jgħinuhom jaqdu s-salib tal-ħajja tagħhom ma' dak tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Missier Qaddis nitolbuk għall-ġenituri illi mitilhom xi ħadd minn uliedhom. Nitolbuk sabiex tagħtihom inti l-paċi u s-slim tiegħek. Nitolbuk sabiex b'ħafna fedeltà, b'ħafna mħabba, aħna bħala Knisja inkomplu nieħdu ħsieb il-xulxin l-aktar li dawk il-persuni li għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Ġesu nkomplu nitolbuk għal koppji li qegħdin jistennew tarbija. Nitolbuk ukoll għal koppji li jixtiequ jkunu ġenituri. Tolbuk li tisma' din il-talba tagħna, aħna li nixtiequ dejjem nożżu dak li inti tagħtina inti fil-providenza tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Ejjew fi skitt ta' qalbna nagħmlu talba tagħna lill-missier. Missier Qaddis, nitolbuk tkompli tkabbar fina l-fidi. Jalla jkollna dejjem fiduċja fik, ħalli kif nitolbu fit-talba tal-missierna f'kull ġurnata ta' ħajjitna ikun dejjem dak li trid int. Fil-waqt li nitolbuk tisma' dawn it-talbiet tagħna, aħna nresquhomlok minn idejn Omna Marija, insellmula flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. thank you
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti tmexxi kull waqt ta' ħajjitna skont ir-rida qaddisa tiegħek. Il-qattalb u s-sagrifiċċju li se nofrulek biex tħenna l-ħutna l-morda u tferraħna bil-fejqan tagħhom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xiraq tassew Missier Qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battunna bħala Salvaturu feddej mamul bnidem mill-Ispirtu u s-Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ deħ fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati bħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Arrus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu u s-Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Aħna l-uliet tal-istess missier, mimlijin fiduċja fih, ejjew nitolbu talba li għallimna ħuna l-kbir għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek,
ikun li trid int kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina illum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. U Alla, int l-aqwa kien tagħna fil-mart. Uri l-qawwa tal-għajnuna tiegħek fuq ħutna il-morda u ddumx ma tħenna lihom biex jerġgħu jkunu qawwijin u sħaħ fil-Knisja mqazza tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liben u l-Ispirtu u s-Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missieru, tal-Liben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Matul it-talba tar-Rożarju, jew nitolbu għas-saċerdoti u għar-reliġjużi, nitolbu għal aktar vokazzjonijiet meħdan il-familji tagħna. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nitolbu meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Meta sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem.
Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema ekda fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum maħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nitolbu meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema ekda fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum maħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men.
Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nitolbu meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikolli trid int kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nitolbu flimkien it-talba tas-Salve Reġina. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna turrufnati u li teva lilek li tniedu. Aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turrufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa u tal-isfijiet tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek,
ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlista mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu u s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa t-talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqar. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu is-Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta il-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju imqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.